Kif jgħid il-Malti xemxu xita Alla jaf meta, iżda kif wasalna fit-tmiem ix-xahar ta' Novembru temp bħalma kellna fl-aħħar sigħat ikun antiċipat. Sa ftit jiem ilu pajjiżna kien għadu ddominat minn xemx tiżreġ, nies b'komhom ostra u l-biss ħafif, iżda minn nhar l-erba' hawn it-temperatura niżlet taħt l-14 grad, bit-temp jeqleb għal wieħed xitwi. Il-ħamis filgħodu l-maltemp kien evidenti f'diversi partijiet ta' Malta, fosthom fiċ-Ċirkewwa. Il-Gżejjer Maltin inħakmu minn maltemp qawwi bil-forza tar-riħ anki tlaħħaq il-forza 8 u 9 f'xi waqtiet. Ir-riħ li qed jippersisti mill-punent il-Majstral mistenni jippersisti anki fis-sigħat li ġejjin. Fil-fatt dalgħodu l-vapur ta' Għawdex kellu jieqaf f'xi waqtiet minħabba li ma setax jaqsam il-fliegu bejn Malta u Għawdex. Konxi mill-maltemp ftit kienu nies li sugraw jaqsmu minn Malta lejn Għawdex bi ftit karozzi jistennew fil-kju tal-vapur. U dawk li f'Settembru spiċċaw iħarsu lejn il-vetturi tagħhom jitkaxkru lejn il-baħar mill-Molta Ċirkewwa jidher li ħadu t-talima għax din id-darba ma parkjawhomx hemm. Tħassret ukoll attività li kellha tieħu iktar minn 100 delegat ta' wieħed mill-forums ta' ċogin f'Għawdex, iżda mhux biss. Il-maltemp anke wassal biex il-programm ta' żjara tar-Reġina Elisabetta jinbidel xi ftit ukoll. Fil-fatt minħabba r-riħ qawwi li kien hemm fi Pjazza San George fil-Belt Valletta, Reġina ġiet propju hawnhekk fil-Palazz tal-President f'Ħattart. Intant l-Uffiċċju Meteoroloġiku kellu twissija ta' riħ qawwi tul il-ġurnata tal-ħamis f'dawk il-postijiet l-aktar esposti għar-riħ.